Ta' bil-lejl kera, ta' bil-lejl hija xi ħaġa li biex noħorġu minn det trauma tkun naqra żgħira proċess naqra żgħira twil. Kien is-sibt bil-lejl, meta Tabija ħwejjed ġewwa tumble dryer sarfet f'nirien qliel li ħakmu d-dar fejn jgħixu Marija Luana u r-raġel tagħha Jan. F'intervista ma' TVM News tirrakkonta li għal-ħabta tas-sattejn ta' filgħodu stempħet u ntebħet b'dak li kienet jiġri. Qomt nara d-daħna bajda, kbira, ġifieri dak it-tip li laqqas idejja ma stajt ma nara. U jiena mejt. Bdejt inxomm u nara n-nar ħireġ minn ġokċina. Sakemm qomt bit-tifel tlaqtu fil-bitħa biex nfittex it-tifla, la ma stajtx insiba, bdejt nifollow leħen it-tifla u sibta. Ir-raġel ta' Jan jgħid li avolja xtaq jagħmel ħafna dak il-ħin ma seta' jagħmel xejn. Jiena naħseb li ġara li kien li duħan il-ħadd blajt iktar minna u naħseb li jien kont qed nibda nintelef minn sensija għax meta qomt ħażin. Jiġifieri mnalla li kienet Marija probabbli jien naħseb ma kontx ħanerġa' nhom. Minkejja x-xokk li l-koppja ddiet minnu u raddew ħajra l-ammont ta' messaġġi u telefonati mimlija kuraġġ saħansitra anke minn stranġieri. Nies ġenwini li mingħajr ma qabbadhom ħadd qed jiġu biex jaraw kemm bżonn xi ħaġa. L-appell tiegħi huwa li precaution hija vera importanti. Alarms, fire detectors. Fejn tobsor li tumble dryer ġdid ħajmurlek wara ftit xhur ġibna minn isewwieħ għalli li kollox sew, inti mhux tafda, jien m'iniex technician. TVM News tkellem mal-electrician Leonarda Zoppardi li spjega li ma huma l-appliances li idealment qatt ma jkunu qed jitħadmu meta m'hemm ħadd fid-dar. Jiena fl-opinjoni tiegħi huma l-electric blankets u xi tumble dryer għax bħalma ġaraw kieku tkun hemm aħjar. Il-bqija l-appliances l-oħra għandhom protection biżejjed li ma jiġrix hekk. Għax il-heater il-problema, l-iktar il-heating, kemm il-blankets u kemm it-tumble dryer. Bis-saħħa tal-għajnuna mill-komunità xogħol f'darhom miex ġmielu. Għalkemm tilfu kull ma kellhom ġewwa darhom, il-koppja qalet li tħossha xurtjata l-aktar ħaġa żgħiża lihom it-tfal jinsabu qawwin u sħaħ.